Il-Prim Ministru Malti reġa' kien deskritt bħala persuna b'idejat b'saħħithom. Bil-membru tal-Gvern Taljan, Sandro Gozi, juża lilu biex mal-pubblikazzjoni awtorevoli L'Espresso jagħmel il-punt li mhux biss il-kobor ta' pajjiż li jiddetermina l-influenza ta' pajjiż, iżda anke l-karattru tal-mexxejja tiegħu. Fil-fatt, Gozi għajtek f'intervista dwar is-summit. Mhux bil-fors li l-poter huwa marbut mad-daqs tal-pajjiż. Il-ħin kollu Gozi jsemmi l-eżempju ta' Joseph Muscat, il-Prim Ministru ta' Malta, membru tal-Unjoni Ewropea b'madwar 420,000 resident. Jingħad li Malta huwa pajjiż żgħir u jista' jidher li huwa insinifikanti mill-punt ekonomiku u politiku jekk imqabbel ma' pajjiżi bħal Franza, il-Ġermanja u r-Renju Unit. Iżda jingħad li huwa mmexxi minn Prim Ministru personalità u influenza, ideat b'saħħithom u l-kapaċità li jiddistingwixxi ruħu u jġiel lil kollegi jisimgħu meta jitkellem magħhom. Id-deskrizzjoni ta' Gozi segwi dik tal-pubblikazzjoni awtorevoli The Economist li użat lil Malta bħal eżempju ta' kif partiti soċjali demokratiċi bħal Partit Laburista jista' jkun ta' suċċess fil-klima soċjali u ekonomika dinjija tal-lum il-ġurnata. The Economist kitbu li huwa minnu li pajjiżna minkejja ċokon għandu ekonomija kompetittiva u saħansitra li għandna nistinkaw biex niksbu iktar suċċess f'kontinent illi skontom mhux qed jara l-istess sinjali ta' inizjattiva. F'artiklu li ta' ħarsa estensiva lejn il-mewta naturali ta' ħafna partiti soċjo-demokratiċi fl-Ewropa, The Economist jinnota li element li qed isalva l-ftit partitarji li fadal huwa mexxej li n-nies li mhumiex neċessarjament fil-qalba tal-partit iħobbu u jafdaw. Hawnhekk inġab eżempju bil-Prim Ministru Joseph Muscat, deskritt bħala politiku karizmatiku, kredibbli u popolari.